Imkejjen fil-Partit Nazzjonalista kienu ilhom jgħidulna li l-preżenza ta' Michael Fenekadami iħejji loġistika fil-konferenzi u l-attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista turta ħafna partitarji ġenwini, b'mod partikolari ex ħaddiema li spiċċaw mingħajr impjieg wara li sar kap Simon Busuttil u qrabathom. Dan għax fil-waqt li huma spiċċaw lampa stampa, ftit wara ħu l-viċi kap kien impjegat id-Dar Ċentrali. Fiċ-ċirkostanza staqsejna dwar dan lil Beppe Fenekadami nnifsu. Jekk m'intix twieġeb lill-kollega tiegħi titkellem tant fuq meritokrazija, tista' tispjega kif keċċejtu numru ta' ħaddiema mill-istazzjon. Imbagħad ftit xhur ilu ovvjament daħħalt il-ħuk jaħdem fl-istazzjon tagħkom. X'ti tkommenta dwar dan? Naħseb din hija mistoqsija li m'għandax taqsam xejn mas-suġġett li din niddiskutu llum. Wara l-elezzjoni ġenerali li għaddiet beda jkun irrapportat li s-sitwazzjoni finanzjarja tal-PN kienet waħda mwera. Kien evidenti kemm il-darba l-piż ġarrew il-ħaddiema li ħafna minnhom spiċċaw ma tħallsux dak dovut lilhom jew spiċċaw mingħajr impjieg. Dan fil-waqt li n-nies tal-qalba bħal Claudette Buttigieg u l-istess Fenekadami sabu ruhom ġewwa. Fenekadami insista li dwar dan ma jlissinx kelma. F'affarijiet ta' amministrazzjoni u management u impjiegi ta' ħaddiema. Michael Fenekadami serva għal xi żmien bħala sindku ta' Birkirkara. Kien imbagħad fl-aħħar elezzjoni tal-Kunsilli Lokali f'din il-lokalità li tilef il-kariga, wara li ħalla kunsill midjun b'kundanna wara oħra tal-Awditur Ġenerali. B'ħuħ deħ il-Viċi Kap insista li ma jweġibx. Perija mistoqsija m'għandax taqsam xejn mal. Għamdu twieġeb? Ma taqsam xejn mas-suġġett. Għamdu twieġeb? Mistoqsija oħra jekk jogħġbok.